Champions League tirritorna. Jiena Dylan mit-tim tal-Kamra Sportiva u qiegħed nagħmel dan il-video sabiex inkellimkom fuq l-iktar tliet ħobbet interessanti fl-opinjoni tiegħi illi ser ikorna fiċ-Champions League din il-ġimgħa. Nibdew billi nitkellmu fuq il-logħba tal-Bayer Leverkusen kontra PSG, fejn se naraw it-tim Ġermaniż illi għadu kemm ġej minn 4-3 rebħa kontra l-Mainz jospita ġewwa daru it-tim Franċiż illi għadu kemm ġej minn logħba illi intemmet bir-riżultat ta' draw li kellhom kontra Strasbourg. Ta' min iżid ukoll illi t-tim Franċiż lab il-logħba tiegħu il-ġimgħa filwaqt illi t-tim Ġermaniż lab il-logħba tiegħu is-Sibt. Dan ifisser illi t-tim Franċiż ser ikollu ġurnata iktar mistrieħ qabel din il-partita. It-tieni logħba li nixtieq nitkellem fuqha hija Arsenal versus Atletico Madrid, fejn se naraw it-tim illi qegħdin l-ewwel fl-Ingilterra kontra t-tim li qegħdin ir-raba' ġo Spanja. Dawn bħalissa it-tim Ingliż jinsab il-5 post fil-klassifika taċ-Champions League filwaqt illi t-tim Spanjol jinsab l-10 post fil-klassifika rispettiva. Jiena naħseb illi din il-logħba għandha tkun kompetittiva immens bħalma dejjem naraw mit-timijiet ta' Simeone, però fl-opinjoni tiegħi min ikun l-aqwa fil-ġurnata għandu joħroġ rebbieħ. It-tielet logħba li nixtieq nitkellem fuqha hija l-logħba klassika ta' Real Madrid kontra Juventus fejn se naraw it-tim li jinsab it-tieni ġo Spanja kontra t-tim li jinsab il-5 ġo l-Italja. Juve li bħalissa forsi ma tantx huma dejjem minn mument daqsxejn tajjeb kontra it-tim ta' Real Madrid illi jekk tneħħi t-telfa li kellhom mal-Atletico Madrid ftit tal-ġimgħat ilu, fl-opinjoni tiegħi għaddej minn mument tajjeb immens taħt il-coach ġdid tagħhom Xabi Alonso. Dawk kienu t-tliet logħbiet illi jiena xtaqt nitkellem fuqhom għal din il-ġimgħa. Grazzi tal-attenzjoni u narakom.